niltaqgħu mal-iżgħar kandidata tmexxija tal-Partit Laburista. Ma' Joseph Muscat Xarabank iltaqa' sena ilu fl-uffiċċju tiegħu fi Brussell. Hemmhekk inqalilna li l-mara tiegħu Michelle kienet ila. Michelle il-mara tiegħi hija tqila. Illum, sena wara, morna Joseph Burmarrat. Michelle, il-mara ta' Joseph, tiftħilna b'tarbija f'idejha. Joseph qed jistennina ġewwa, insibuh qed jitma' tarbija oħra. Kellhom tewmin. Żewġ tibniet li llum għandhom 6 xhur. Illum il-ħajja ta' Joseph u Michelle iddur ma' dawn it-tewmin. L-iżvel jarin li qajjem lil Joseph filgħodu dejjem tkun l-ewwel bikja. Is-sinjorina kif qed tisma' hija alarm clock tajjeb ħafna. U allura nibda nqum kif nismaħħa tagħmel ma tqumx tikfi ma tqumx tikfi mal-ewwel, tqum tibda jisa tisol u hekk issa drajni jew kombinazzjoni dejjem solejt tqum l-ewwel. Tibda tisol kif nisma' l-ewwel sola tkun jisa 6:30 is-7 naqsin kwart. Naqbad telet ix-xemx ngħidlu ninżlu mal-ewwel. Iżda x-xogħol ta' Joseph fi Brussell iżommu ħafna ħin u ġranet il-bogħod mill-familja. Bħalissa narawh iktar, għax jisod ikun iktar ġurnat ekstra, forsi jagħmel 3 ijiem jew 4 hawnhekk u jagħmel 2 jew 3 barra. Imma qabel kien jagħmel eżempju jew mill-ħadd sa ħamis jew mit-tnejn sa l-ħamis jew il-ġimgħa, ġifieri jekk ma kontx nitla' jien, isek il-ġimgħa kollha waħdi. Fil-weekend, Joseph jipprova jirkupra żmien mitluf u ma' tfal jagħmel kollox hu. Fil-weekend fidejh bad time ta' tfal u jaħsilhom, ilibishom, ibiddilhom il-ħrieqi. Dik naħseb aħjar minni kien għax l-ewwel dik kienet iddejjaqni. U jipprova jagħti daqqatit fil-kċina wkoll. Ħanajdlek ara, fix-xogħol tad-dar l-iktar li nsibu forsi sajjar xi ħaġa meta jkun hawn xi pjaċir. Naħseb l-ħaġa l-iktar ħaġa sempliċi li wieħed jista' jimmaġina nista' nsejjer. Naqra laħam xi kultant, xi stir fries. Nieħu pjaċir. Minkejja li tija xi daqqatit kultant, Michelle tgħidilna li iktar iħabba ta' Joseph mill-itfal. Kien iktar diffiċli tħossib żewġ titrabi u l-Joseph. Naħseb Joseph. Iktar Joseph, naħseb il-Benjani. Bejn kafe u ieħor jaqal kliem fuq il-politika. Joseph jgħidilna li hu mhux ġej minn familja mdaħla fil-politika. M'għandi l-ebda rabta mal-politiku, x'il-familja tiegħi m'għandha l-ebda rabta mal-politika, kont naħseb li tkun b'xi mod jew ieħor xi ħaġa minn xi ġerarkija hekk dak it-tip ta' affarijiet. Jgħidilna li fil-familja tiegħu hemm opinjonijiet politiċi differenti. Jien ġej minn familja mħalta politikament. In-naħa tal-papa tiegħi, in-nanna speċjalment attivista kbira tal-Partit Laburista. Jiġifieri minn dejjem. Mintof dak it-tip. U n-naħa tal-mami huma familja nazzjonalista u l-kuġin tal-mami tiegħi Ċensu Galli, l-eks ministru. Jiftakar diskussjonijiet sħaħ mal-mejda tal-ikel meta kien żgħir. Niftakar meta kont forsi naqriżar kienu jiddiskutu l-politika madwar il-mejda tal-ikel, kont nara żewġ naħat tal-munita u żewġ naħat tal-argumenti. U naħseb dik sawritni li nipprova nifhem u nipprova wieħed jasal għal kompromess u għal pożizzjoni komuni fuq ħafna affarijiet. Meta Joseph qal lil-missieru li kien ħireġ għal mexxej, missieru ħaqata. Missieri qalli ħaġġibni ma narax qalt li qalli jekk titla' ħaġġibni ma narax gazzett oħra f'ħajti għaliex min jafx ħajamlulek. Michelle u Joseph jiddiskutu fuq l-ewwel żmien flimkien. Kien jipprova jagħmilha tal-gentleman hekk. U dejjem irid iħallasu. Allura jiena drajt noħroġ laqas nieħu flus miegħi. Ma' Joseph immorru fl-uffiċċju tiegħu fraħal ġdid. Bħalissa hawnhekk ix-xogħol irdoppja. Iridu jlaħqu mal-affarijiet tal-Parlament Ewropew u mal-kampanja elettorali ta' Joseph. Aħna rridu nibqgħu għaddejjin bil-ħidma tal-Parlament Ewropew. U fl-istess ħin u qed jirrani għall-campaign għall-leadership tal-partit. Allura bil-forsi tkun hawn dak id-daqsxejn stress, dak id-daqsxejn long hours. Il-pressjoni tax-xogħol hawnhekk tinħassewha. David jiddiskrivilna kif jirrabja Joseph. Jgħid li għandu jgħid, ma mbagħad nkun naf l-5 minuti wara jiġi u jgħid li inti kollox sew. Ma jaħmarek u jaħmar. X'inhu? U naqa' ġinġer u jgħidulu ġinġer. Joseph jgħidilna li f'dan l-uffiċċju jidħlu iktar minn 100 email kuljum u li t-telefon
ma jieqafx doq. Dan inkwieta meta jekk xi darba jgħidu li isma' l-arċivejna email waħda la ċempel ħadd u ma ġie ħadd ngħid ma jew il-problemi kollha tal-pajjiż solvuti f'dak il-każ tajjeb jew inkella naħseb jaħsbu li maħniex effettivi. Kemm ilha li bdiet il-kampanja, Joseph qed ikun iktar hawn Malta. Jekk ikun qed jaħdem hawn Malta, ovvjament, ħajorqod magħna, fil-għodu ħajqum magħna. Joseph jgħidilna illi f'Malta qed isibu ħafna aħjar. Is-sabiħ il-kbir ta' hekk li nista' nqum kull filgħodu nara l-tfal għax bissima tagħhom filgħodu. Timlik bil-kuraġġ għal matul il-ġurnata. Fil-waqt li Brussell iktar nista' nara d-bissima ta' dak li jħossib it-tramma.